Għatlet tijiem li ġejjin it-temp f'pajjiżna mistenni joffri ftit aktar nifs mill-qilla tax-xemx u jinżel taħt 30 grad Celsius. B'differenza mit-temperaturi rekord li kellna fl-aħħar jiem, issa s-sit uffiċjali tal-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qed ibassar li minn għadda sa nhar it-tnejn it-temperatura mhux mistennija taqbes 28 jew 29 gradi Celsius. Fl-istess ħin f'dawn il-jiem li ġejjin il-pajjiż se jinħakem minn riħ qawwi mill-majistral li se jlaħħaq il-qawwa ta' forza 6. Kawża ta' dan il-vapuri tal-fast ferries li jwasslu l-passiġġieri mill-Belt Valletta lejn Imġarawdex u viċi versa diġà ħabbru li ħassru l-vjaġġi kollha għas-Sibt u l-Ħadd. Minkejja dan minn nhar it-tlieta t-temperaturi jerġgħu għalli kienu u se jaqbżu 32 grad Celsius. Fil-fatt bħalissa fuq fhom ħafna hemm il-mistoqsija jekk fi żmien Santa Marija hux se jerġa' jkollna mewġa oħra ta' sħana kbira. Jidher li bosta bassaret jindikaw li f'dik il-ġimgħa li s-servi ta' vaganzi għal bosta pajjiżna aktar jintlaqat minn mewġa oħra qalila, dan anke jekk il-qawl Malti jgħidha ċara għawissu ix-xemx taħarqu u x-xita tmissu. Imma jekk is-sħana tkunx segwita mill-ewwel xita qatt iridu nistennew u naraw. Dawn iż-żminijiet fejn it-temp jitħawwad xi ftit il-bdiewa jkunu qed jistennew dawk magħrufin bħala l-arajjex ta' Santa Marija, jiġifieri sħab irqiq li jifforma fl-ajru lejn nofs qawwissu aktar x'ikun sinjal l-ajru se jibda jiffriska xi ftit. Fl-ħarġimat pajjiżna bħal pajjiżi oħrajn fl-Ewropa esperjenza temp estrem li saħansitra laħaq mal-45 gradi Celsius. Wara xieren ta' snin ukoll pajjiżna laħaq rekord tal-ogħla temperatura li kienet ġiet irreġistrata fl-1999. Dan wassal għal numru tal-ogħla twissijiet mill-awtoritajiet lokali biex il-pubbliku jkun kawt u attent minħabba l-qawwa tax-xemx u s-sħana.